2020 ibsal kulħadd anka għal min bħali jaħdem fl-industrija tal-fitness, kemm bħala xogħol u anka bħala il-prattika tagħna kienet affettwata kif kienet affettwata il-ħajja ta' kulħadd. U bħalkom jiena ġieli ma kellix aptit li nagħmel l-exercise, bħalkom ma kellix aptit li nipprepara l-ikel u kultant it-tentazzjoni tkun qawwija. Però ma nafx taqbilx miegħi kollox huwa għażla. Forsi bħalissa ma tinħassx li hija għażla x'tgħid jiena m'għandi l-ebda għażla, ċertu affarijiet ma nistax nagħmilhom, ċertu affarijiet għandi wisq dwejjaq forsi biex nagħmilhom m'għandix ħeġġa. Però fil-fond ta' qalbek taf illi kollox huwa għażla, vi jew va. U jiena qiegħed taw biex infakrek illi x-xhur għaddejjin u x-xhur ħajgħaddu minn fuq kulħadd. Anka l-pandemija ma nistgħux aħna niddeċiedu meta tispiċċa, nistgħu nagħmlu l-almu tagħna, imma mhix xi ħaġa tiddependi minna biss. Li jiddependi minna biss u minnek li qed tara dal-video huwa x'tiekol jekk tiċċaqlaqx, x'ma tikolx, x'ma tiċċaqlaqx u dawn l-affarijiet huma l-għażliet personali tiegħek illi inti għandek il-kontroll fuqhom. U fil-fatt dan il-video huwa għalik jekk inti qed tħoss illi xbajt, jekk inti jiddejjaqt, jekk inti trid illi tinbidel. Għax mhux se niddejjaq ngħidlek, aħna ma nistgħux ikollna l-ispazju għal kulħadd, ma nistgħux naċċettaw lil kulħadd fil-programmi tagħna, kemm minħabba restrizzjonijiet tal-Covid u anke minħabba l-fatt li l-enerġija tagħna, il-ħin tagħna nistgħu nagħtu biss il-min issa xeba u verament irid jinbidel. Min għadu jtella win niżel għalissa ma nistgħux ngħinuh għax hemm bżonn dik il-perswazzjoni, dik il-konvenzjoni illi jiena irrid verament illi ninbidel. U fil-fatt l-ewwel qabel kollox nixtieqek tajt isma'. Ħankun onest jew onesta miegħi nnifsi, jiena żbaljajt. Jiena ma kontx mixja fi triq illi naf illi suppost kont qiegħda mixja fih. Jiena ċedejt għal affarijiet li huma aktar faċli, ċedejt għat-tentazzjonijiet, ċedejt forsi anke għal min fis-Sidni illi baqa' jgħidlu warrajt ma tantx klajt ma ġara xejn. Tajjeb li jkollna min jikkoraġina, però tajjeb ukoll illi jkollna anka fejn hemm bżonn jgħidilna l-verità. U l-aktar importanti li l-verità ngħiduha lilna nfusna. Jekk inti taf illi f'dawn l-aħħar xhur żvijajt, importanti illi issa terġa' taqbad it-triq it-tajba. Kif għedna iż-żmien għaddej, ix-xhur għaddejjin, il-kontroll l-għażliet tiegħek huma finalment dejjem fidejk. U li tista' tagħmel wara illi tammetti illi konna żbaljati tajt issa jiena x'se nagħmel. Number 1, aħfer lilek innifsek. Li sar, li seħ. Min issa l-qudiem tajt jiena x'se nagħmel biex l-affarijiet jimxu l-qudiem. Tista' tgħid ħaniftija ma' ħabib tiegħi jew ma' ħabiba tiegħi nibdew nagħmlu hekk u hekk. Jew inkella tista' tgħid isma' jiena ħanagħmel appuntament, consultation, meeting u x'inhu, ħalli nara daqsxejn min jista' jgħinni u kif jista' jgħinni. Kull azzjoni hija tajba. Pass numru 3 huwa mhux sempliċiment li ngħidu li ħanamlu xi ħaġa imma li imbagħad nagħmluha. U għall-bidu ħanippreparak. Għall-bidu trid tisforza biex tagħmilha. Għaliex? Għax m'intix imdorri jew imdorrija biha, hi xi ħaġa ġdida trid tinqala minn dak li kont qed tagħmel sissa u tibda tagħmel affarijiet ġodda. Tisforza llum, tisforza għada, tisforza pitada. Biżmien din issir drawwa ma tibqax tħossha daqshekk challenging, tonqos kemm inti jkollok bżonn tagħmel sforz u tibda tħoss u tara ir-riżultati. U għalhekk aħna fil-fatt anke nurukom intellaw ħafna posts u ritratti u kitbiet ta' dak li jkun kif qed jinbidel u x'għamel u x'm'għamilx għax nafu illi fejn hemm irrieda din hija possibbli. Issa kif qedtilkom l-ewwel ma nistgħux naċċettaw lil kulħadd. Nixtiequ nistgħu ngħinu lil kulħadd, però fir-realtà realistikament bħala coaches nistgħu ngħinu biss lil min verament qed huwa konvint illi jrid jinbidel, irrelevanti minn fejn qiegħda jew fejn qiegħed illum, kemm inti mbaċċa jew m'intix imbaċċa, jekk verament trid tinbidel, jista' dak li jkun jgħinek, jekk għadek m'intix ċerta tella u tniżżel, jew inkella forsi komda kif int, u nifraħlek f'dak il-każ. Hemmhekk diffiċli dak li jkun jgħinek tinbidel jekk inti ma tixtieqx jekk mhix ġejja minnek illi tagħmel dawk il-bidliet. Ħanerġa' nispiċċa kif bdejt. Din is-sena kienet diffiċli għal kulħadd u għad baqa' konsegwenzi li niffaċċjaw, però l-għażla ħatibqa' dejjem tagħna. Jiena x'se nagħmel? Jiena ħanġor mal-kurrent u ħajjiġrili kif ħajjiġrilhom ħafna nies li fl-aħħar ta' dis-sena jgħidu il-lanċ li kemm mort lura, anke fejn tidħol saħħti minkejja ironikament li hija l-pandemija u jekk xejn importanti li s-saħħa titjieb, apparti saħħti marret lura forsi anke kif inħossni miegħi nnifsi, kif narani fil-mera u daw l-affarijiet kollha illi jmissu ma' saħħitna
u mad-dera tagħna, inkluż forsi anka għalik dak li jgħidu self-esteem. U self-esteem nafu li ħajaffettwak kif inti tħossok jew ma tħossokx komda fl-ambjenti li tkun fihom, forsi fonka fuq ix-xogħol, ma' sħabek, forsi fir-relazzjonijiet, kollox immisma kollox. Jekk tibda bidla waħda, dik il-bidla waħda ħatħalli l-impatt fuq is-setturi kollha ta' ħajtek huma x'inhuma. Jekk nisajnek f'xi ħaġa, kmandani jiena Mattejus Grasso minn A New Better Life. Jekk tixtieq tagħmel kuntatt magħna kemm tafas send message illi forsi qed tara hawn taħt jew tikkuntattjana fuq 99003909 99003909 jew anke ssibna fuq Facebook A New Better Life jew inkella jekk inti aktar komdu jew komda tista' anke tfittex u tkellem lili personali jiena Mattejus Grasso ħanispelli għaxna fil-li jena naqra komplikata mela MATTHAEUS MATTHAEUS u kun jomi Grasso illi bit-Taljan ifisser xaħab. Ħanerġa' nagħlaq mela. Għamel dak l-ewwel pass illi taf u taħseb illi għandek bżonn. L-ewwel pass huwa l-aktar pass importanti huwa dak il-pass illi ħajwaslek imbagħad għal passi kollha l-oħrajn. U kif kien possibbli għal ħaddieħor, iva jista' jkun u realistikament tista' takwissa ħanka inti. Nawguralek is-saħħa.